L-esperjenza li tgħaddi minnha persuna milquta bil-kanċer u li jkollha tieħu trattament ta' kimoterapija hija waħda li tinvolvi kuraġġ kbir. Iżda l-pazjenti Għawdxin din is-sfida kienet waħda ikbar kif tgħidilna pazjenta li tkellimna magħha fl-aħħar jiem. Il-vjaġġ huwa terribbli, ġimgħa wara ġimgħa, dejjem tibda tħossok qar milli minn qabel l-effetti, side effects tal-kimo. Tibda tħossok għajjena. Tispjegalna li l-vjaġġ minn Għawdex għall-Isptar Boffa joħloq skumdita kbira fuq il-pazjent u l-qraba. Bdew jiġu ħuti għalija minn Malta, bdejt immur ġurnata qabel biex ma nqumx kmieni. U mbagħad xi nispiċċa jiġi raġel għalija u nerġgħu lura. Tisħaq li l-vjaġġ innifsu huwa tad-detriment tas-saħħa tal-pazjent li jkun għaddej minn mumenti vulnerabbli ħafna. Jgħidulek toqgħodx ħafna ħdej in-nies għax fuq minħabba l-infections billi l-immune system tkun baxxa fuq il-vapur jew toqgħod fil-garaxx li mhux sewwa, mhux suppost. Jekk titla' fuq tara ssib xi post fejn ma jkun hemmx nies, huwa diffiċli. Iżda l-folja inbidlet kompletament fl-aħħar xhur. Ninsab ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex propju fis-sezzjoni tal-kimoterapija fejn minn frar illi għadda il-pazjenti milquta bil-marda tal-kanċer qed jingħataw l-opportunità li jirċievu trattament tagħhom hawnhekk ġewwa l-Gżira Għawdxija. F'dawn it-8 xhur kienu 47 il-pazjenti li jagħmlu użu minn dan is-servizz. L-Isptar Ġenerali ta' Għawdex joffri trattament ta' adjuvant 5FU jew adjuvant Herceptin. Din il-kura hija parti minn riforma l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bilan li jitwessaw in-numru ta' servizzi u jkun hemm aktar ekwità bejn iż-żewġ gżejjer bbażat fuq it-twemmin ta' saħħa holistika għal nazzjon wieħed. Il-pazjenta tesprimi sodisfazzjon li issa tista' tieħu l-kura f'Għawdex stess. Issa ħarir, baħar. Veru, le, mendu ġej l-Isptar Għawdex, ġifieri. L-ewwel nett l-apparat kollu li meħtieġ, ġifieri l-dayboard irranġata, veru, nadifa, in-nurses tat-sokkor, servizz eċċellenti.